Father, I place into your hands the times that I've been through. Father, I place into your hands the way that I should go, for I know I always can trust you. Father, I place into your hands my friends and family. Father, I place into your hands the things that trouble me. Father, I place into your hands the person I would be, for I know I always can trust you. Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor Alla huwa mħabba. Il-paċi miegħek fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Eżis semmija, illum se naraw ir-reazzjoni ta' Alla quddiem il-falliment ta' Elija u r-reazzjoni ta' Alla wkoll quddiem il-fallimenti tiegħi u tiegħek. Fil-programm tal-ġimgħa l-oħra rajna l-falliment ta' Elija. Rajna li l-każ tal-ħarba tiegħu ġrat imħabba dawn it-tliet raġunijiet fundamentali. Lejja fiżika, sab ruħu wisq waħdu u qiegħed iċ-ċirkostanzi bejnu u bejn Alla. Interessanti qabel ma ngħaddi għal punt ieħor ninnutaw li Alla ma semax it-talba tiegħu meta Elija talbu, issa biżżejjed mulej ħud lil ħajti, għamel li mmut mulej. U Alla ma semax it-talba tiegħu għax ma mietx Elija. Alla fil-fatt jisma' dejjem it-talb tagħna, però huwa iktar milli jisma' il-kliem li aħna ngħidu, jisma' l-karba li hemm ġewwa qalbna li tipprovoka dak il-kliem li ngħidu. Jiġifieri Alla jipprova jagħti każ biex ingħidlek ħalli jara għaliex jien wasalt biex nitolbu dik it-talba. Ma nafx nix nitkellem tqil, però Alla mhux il-kliem tant li jisma', imma l-karba profonda li hemm fil-fond ta' qalbi u qalbek. He reads the inner meaning of our prayer. Huwa jisma' it-tifsira moħbija tat-talba tagħna. Kieku Alla sema mit-talba ta' Elija u miet kif talabu, kieku qatt ma kien se jagħmel l-esperjenza ta' Alla li jagħmel wara 40 ġurnata. Kieku qatt ma kien se jwaqqaf skola ta' profeti u l-istess huwa kien imut qisu kelb fid-deżert u qatt ma kien jitla s-sema. U l-istess eżis semmija, Alla dejjem jisma' it-talb tiegħek u tiegħi, imma jisma' l-karba profonda li hemm ġewwa fina. Imma xi minn daqqiet Alla jisma' it-talb tagħna u aħna ma nindunawx. Isma' ftit dan il-fatt biex jurina kif Alla jisma' t-talb tagħna. Kien hemm arar kbir ġewwa Ruma, faret ix-xmara Tevere u l-ilma beda jidħol fid-djar daqskemm kien hemm ilma u daħal fid-dar ta' wieħed raġel u beda tiela l-ilma. L-amara bdiet tom u dan ir-raġel kellu nkwatru ta' Ġesu qallu Ġesu please salvani inti. U sema leħen mis-sema li qallu da żgur li nsalvak, mela le ħansalvak lilek. Dak il-ħin għadda dingi tal-karabinieri qalulu itla Romoletto għax hekk kien jismu, għallhom le m'hemmx għalfejn għax lili Alla ħajsalvani. Komplit nieżla x-xita, tela fis-sular ta' fuq, tela fuq il-bejt, ix-xita komplit nieżla, l-arar kompla miexi, l-ilma beda tiela u għadda dingi ieħor d-darba tas-soldati qalulu itla Romoletto itla, u le komplu mixjin, lili Alla se jsalvani. U l-ilma baqa' nieżel, ix-xita komplit ukoll u tela fuq iċ-ċumnija. U hemm minn fuq iċ-ċumnija għadda dingi ieħor tar-Red Cross u qalulu itla Romoletto, le komplu mixjin, Alla se jsalvani. U x-xita komplet nieżla u dan ereq. U meta sab ruħu s-sema quddiem San Pietru, tgħid x'rabja kellu, qallu għajma ħej, x'Alla għandkom hawn fuq, qallu x'Alla għandna xi trid tgħid biha bħalek, qallu Pietru. Qallu x'Alla għandna, qallu Alla qalli li ħajsalvani tlabtu. Ara x'għamilt, eriqt. Iva, qallu Pietru,
Dak skanta hu, beda jfittex fuq il-kompjuter li għandhom fis-sema, għallu x'ismek inti? Għallu Romoletto, għallu ma Romoletto ma xkun jomok? Romoletto Sfadikoni. Sfadikoni għallu Pietru, u jfittex Sfadikoni, Romoletto. U għallu għed tiskantani ta' mar fuq il-file maker, għallu għed tiskantani għax il-prinċipal tagħna mhux soltu ma jismax it-talb. Allu ma ħanara, forsi mar xi ħaġa ħażin fuq il-kompjuter. Allura kompla jfittex u sabu, għallu x'inti tgħid li aħna nsejnik, għallu 3 dingi żbatnielek, 3 dingi żbatnielek. Qed taraw is-semmija, Alla jisma' t-talb tagħna, dawk id-dingis kienu mibotin biex isalvawh. Imma Romoletto ma tax każ. Xi minn daqqiet ovvja aħna wkoll, Alla jisma' t-talb tagħna, imma ma nagħtux każ, ma nindunawx. Qabel ma nibdew neqirdu, inħarsu daqsxejn madwarna, għax Alla jiġi kontinwament biex isalvana permezz tal-persuni ta' madwarna, permezz ta' ċirkostanzi. Eżis semmija, kif wieġeb Alla għal dak il-mument ta' djufija ta' Elija li kien mument ta' djufija serju, Il-falliment ta' Elija ma nafx irnexxilix nispjegah biżżejjed, però kien falliment serju. Ma kienx xi ħmerija xi favata għaliex huwa waqqaf moviment sħiħ ta' tiġdid li għalih Alla kien ħejjih. Rajna kif Alla kien ħejjih. Elija ħoloq paniku sħiħ f'tant nies li kienu qegħdin jafdaw fih. Qasam l-unika spaga biex ngħidlek li seta' jibda diżastru lill-Iżrael. Ġab diżunur fuq l-isem ta' Alla mhix xi ċajta. Hekk eżempju jekk il-Papa jfettilu jwarrab u jaqbad triq oħra biex ngħidlek, jaser jissima' għax hemm tant nies li jħarsu lejh. Ma jistax dan jgħid allura jien irrid ngħix ħajti, hemm tant nies jagħmlu huma. Idaħħal ħafna nies fi kriżi għax hemm ħafna nies marbuta miegħu. Dak li jkun jgħid basta kien jitkellem, basta kien jgħid, sewwa u jien kont immur nafda qalbi miegħu. U issa idaħħal ħafna nies fi kriżi. Il-kriżi ta' Elija ma kienitx ħmerija jedna. Waqqaf moviment kien ta' tiġdid u minkejja dan kif wieġbu Alla. Isimgħu kif wieġbu Alla. Elija mtet tad-del tal-ġummara u raqad. Kif kien rieqet messu anġlu u qallu, qumu kul. Hekk wieġeb Alla. Alla pattilu bit-tajjeb. San Ġwan jgħid, aħna nafu u hemm minna l-imħabba li Alla għandu għalina. Din li nafu aħna u f'din hemm minna l-imħabba li Alla għandu għalina. Alla u imħabba eżis semmija. U San Pawl qala anki fl-ittra lil Timotju, aħna nafu u hemm minna ħaġa waħda, l-imħabba li Alla għandu lejna il-midinbin. Kif Elija kien rieqet messu anġlu qallu qumu kul. Elija dawwar wiċċu u lema ħdejn rasu ftira moħmija u ġarra ilma. Elija kielu xorob u reġa' mtett. Għat-tieni darba ġie l-anġlu tal-mulej u reġa' messu u qallu qum u kul inkella ma tkunx tifla għall-mixja li fadellek. Elija qam kielu xorob u bis-saħħa ta' dak l-ikel baqa' miexi għal 40 jum u 40 lejl sakemm wasal Ħoreb, il-muntanja tal-mulej. Araw daqsxejn kif pattijielu Alla. Alla pattijielu billi baqa' miexi miegħu fid-deżert. Ma qallux issa inta mill-tfattik mela kompli għaffeċ waħdek. Int ma tridx taf bija itlaq, mur għaffeċ waħdek. Le, imma Alla ma ħabbux inqas lil Elija, anzi biex ngħidlek ħabbu iktar. Għaliex qed ngħid li ħabbu iktar? Għax qatt ma batlu anġli la meta kien fil-Karmel, la meta kien Sarepta, lanqas meta kien Kerit, qatt ma batlu anġli, tiftakru batlu ċawl mhux anġli u għaltru l-ħobs moħmi li jiċċawl irnexxielu jisraq minn ximkien u għaltru l-ħobs maħdum mill-anġli. Araw daqsxejn, u lanqas qatt joqgħod jagħmillu pritki ta' xaru każa x'għamilt. Le, taħ jiekol, xejn pritki imma ikel u rqad. L-istess Ġesu Kristu meta Pietru u sħabu
wara li Ġesu Kristu miet daw qataw qalbhom u marru jaħdmu, reġgħu marru għas-sajt għax qalu dan qal ħafna affarijiet dan Ġesu, imma kollha kienu parawli għax fil-qabar daħal u fil-qabar se jibqa' u marru jistadu. Ġesu Kristu x'kienet ir-reazzjoni tiegħu meta qam mill-mewt? Mar f'xatt il-baħar isajjar xi ftit ħut u jipprepararhom ikla huma li kienu għajjina ġejjin mis-sajd. Ma qadx jitkaża bihom, ma qadx jirrabja magħhom, ma qadx jagħmel wiċċ jiebes, imma qal dawn imsieken huma għajjina ġejjin mis-sajd, ħa nippreparalhom xi jieklu. Araw daqsxejn, it-tenerezza ta' Alla. Dan huwa ta' kuraġġ u ġveru, ta' kuraġġ għal daw kollha fosta li waqajna fit-tentazzjoni. Il-bniedem forsi jwarbek, imma Alla le, Alla jibqa' jħobbok, għax Alla hu imħabba. Alla jibqa' jħenna lik, Alla jibqa' jixtieqek, u Alla jibqa' jistennik, u Alla jibqa' jersaq lejk. Għalfejn jibqa' jersaq lejk? Ħalli jkun jista' jerġa' jibni dak li l-kanser ta' dnub ikun qeret. Iva Ġesu Kristu jiġi ħalli jerġa' jibnik bil-mod il-mod. Nixtieq hawnhekk issemmija nagħmlu ftit riflessjoni ħalli naraw daqsxejn 3 karatteristiċi li joħorġu fuq l-imħabba ta' Alla li hija l-aktar ħaġa prezzjuża li għandna. Ekku minn dan il-fatt tal-anġli li Alla bat lil Elija. L-ewwel ħaġa li toħroġ hija li l-imħabba ta' Alla hija kostanti, jiġifieri tibqa' hemmhekk l-imħabba t'Alla kostanti. U ġveru, faċli nemmnu li Alla jħobbna meta nkunu tajbin, imma kemm huwa tqila lija li naraf li Alla li jħobbni fid-dnub tiegħi. Imma Alla jibqa' jħobbni anki fid-dnub tiegħi. Alla ma jistax ma jħobbnix, anki jekk tinsa lil-bina. Jien minix se ninsa lilek għalilna. Hemm leġġenda daqsxejn goffa ma nixtieq ngħidilkom jeta' wieħed raġel li qatel lill-ommu u dan ekku b'mod makabru biex ingħidlek qabad fetaħa lill-ommu u ħadilha qalba. Hija leġġenda u telaq jiġri dan. Ħarab li ma jmorrux jaqbduh b'dan id-dellit orribli li għamel u dan waqt li kien qed jiġri żelaq u sema leħen ħireġ mill-qalb ta' ommu li kien għadu kif qatel tgħid. Weġġajt ibni, weġġajt, kien għadu kif qatilha, Eżis semmija, dan huwa Alla jien noqtlu u meta jarani naqa' jgħidli, weġġajt Sister Teresa. U int li qed tisma' poġġi jismek. Dan huwa Alla, l-imħabba t'Alla hija kostanti anki fid-dnub tiegħi. U għax l-imħabba t'Alla hija mħabba kostanti, allura l-ħin kollu tagħti. Alla jieħu pjaċir jagħti, il-gost tiegħu huwa li jagħti. Alla huwa kuntent li huwa Alla għax hekk jista' jagħti iktar. Bħal wieħed sinjur, jieħu pjaċir li huwa sinjur li għandu ħafna flus għax hekk ikun jista' jixtri rigali sbieħ lill-arusa tiegħu. Mhux l-ewwel darba tiltaqa' ma' xi ħadd li għamiltlu xi pjaċir kbir u jgħidlek ikun nista' nixtrilek karozza daqs kementni, jgħidlek nixtieq għandi l-flus ħalli nkun nista' ntik rigal mill-akbar. Alla huwa hekk. Alla jieħu pjaċir li huwa Alla jedna għax jieħu pjaċir jagħti. Għax hekk iktar jista' jagħti bl-abbundanza. Mela dan l-ewwel punt. L-imħabba t'Alla lejna ma tistax ma tkunx imħabba mimlija tenerezza lejn il-midneb. L-imħabba t'Alla bil-forsi hija mħabba lejn il-midneb għax aħna midinbin. L-imħabba t'Alla hija tenerezza lejn il-midneb. Special sin, special tenderness. L-imħabba ta' Alla. Iva, dan huwa l-motto ta' Alla tagħna. Special sin, special tenderness. U għaliex dan? Għax il-midneb, u din hija importanti anki li tifhmuha intom eżis semmija, għax aħna sfortunatament għandna ħafna moraliżmu ġewwa fina. Il-midneb mhuwiex kattiv. Il-midneb huwa bniedem muġuħ ħafna għax id-dub ikissrek ħafna minn ġewwa u għalhekk Alla
jilbes ingwanti tal-ħarir meta jersaq lejn il-midneb għax jaf li huwa muġuħ ħafna. Bniedem li għandu feriti trid toqgħod attent kif tmissu għax tista' tweġġaw iktar. U Alla jaf li jidnub jipprovokalek ħafna feriti. Allura meta jersaq lejk jersaq b'ingwanti tal-ħarir. Iva, dan Alla li huwa mħabba jersaq lejk b'ingwanti tal-ħarir. Ekka jew issa eżis semmija permezz ta' din is-silta mużikali infaħru lil Alla għat-tenerezza li huwa kontinwament juża magħna. Nisimgħu is-silta. God is good all the time. Is good and all the time. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good, yes He is, all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good, yes He is. God is good all the time. Here we go. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. Yes, God is good all the time. That's right. If you're walking through the valley, there are shadows all around. Do not fear. He will guide you. He will keep you safe and sound. He has promised to never leave you or forsake you. And His word is true. God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good all the time. Through the darkest night, His light will shine. God is good. God is good all the time. Yes, He is. Eżis semmija, araw kif dan Alla li hu mħabba aġixxa mal-profeta Elija. Ma batlux l-anġli ġewwa Kerit, ġewwa Sarepta, ġewwa l-Karmelu. Batlu l-anġli meta? Meta Elija kien fi dnub. Iġifieri batlu l-isbaħ rigali, l-aqwa rigali Elija rċevihom meta kien fi dnub. Għandna fattieħor li juri dan hux veru. Meta Ġesu Kristu qam mill-mewt u ltaqa' man-nisa u qallhom morru għejdu lid-dixxipli u lil Pietru. Jien dejjem insaqsija lili nnifsi għaliex jgħid u lil Pietru. Ħafna jgħidu għaliex Pietru kien il-kap. Ma naħsibx li għalhekk. Għaliex qallhom lin-nisa mur għejd lid-dixxipli u lil Pietru. Għaliex huwa rrid jibgħat messaġġ speċjali lil min kien tradih. Lil min kien tradih 3 darbiet rrid jibgħatlu messaġġ speċjali. U anki lilek li qed tisma' dan Kristu qed jgħidlek, anki jekk inti waqgħid, anki jekk inti weġġajtni, jiena nħobbok bis-serjetà. Hawnhekk nixtieq nissuġġerilek illum lilek li qed tisma' ċedi għal din l-imħabba. Surrender to His love. It-tielet karatteristika ta' din l-imħabba hija li l-imħabba ta' Alla ma tejja qatt. Għandu kapaċità ma doffi biex jaqla daqqiet tapon Alla li jbelħuk. Bħal boxer jaqla daqqiet tapon u jibqa' hemmhekk. Ġesu l-istess, minkejja d-daqqiet tapon li jien ntih jibqali hemmhekk ma jiċċaqlaqx. L-imħabba ta' Alla timpressjonak ma tejja qatt. U Alla
la jejjaw u lanqas jejja lil ħaddieħor għax iħobb. Infatti jekk tajtu każ, Alla jibgħat żewġ anġli lill-profeta għaliex jibgħatlu żewġ anġli. Għax jibgħatlu wieħed biex ingħidlek fil-għaxija fit-tard. Infatti jgħidilna wara jum mixi waqaf. Ġifieri kien wasal il-lejl. Hemmhekk jibgħatlu l-anġlu propju biex ma jorqodx bi stonk vojt. U t-tieni darba ġie l-anġlu reġa' messu u qallu u kul. Wis probabbli it-tieni anġlu Alla kien batulu filgħodu meta qudiemu kellu l-vjaġġ. Araw daqsxejn it-tenerezza ta' Alla. Araw l-imħabba ta' Alla m'għandix limiti. Alla ma jaqtax qalbu. Alla għandu rasu jibsa ħafna għandu rasu jibsa Alla u meta jaqbad miegħek mhux se jitelqek anki jekk inti bħalma tafu titilqu jibqa' iħobbok u jiġri warajk. Se ngħidilkom leġġendek li tistgħu issejħula il-leġġenda tal-ħajja tagħna jekk tridu. Hija leġġenda, però naħseb il-kol tistgħu tgħidu il-madoffi, din hija ħajti. Din il-leġġenda tgħidlek isimgħu. Darba kien għaddej is-sultan, meta fil-ġenb tat-triq ra gozz ċraret li kienu qed jiċċaqalqu. Qallhom lil ta' madwaru, x'inhu dak il-gozz ċraret li qed jiċċaqlaq? Fetħuh u hemm sabu tarbija. Xi ħadd kien telaqha forsi l-ġenituri tagħha għax ma setgħux irabbuha, forsi għaliex kienet marida u allura qalu inħallu hemmhekk ħalli tkun tista' tmut malajr. Is-sultan ġiet ħnina minn din it-tarbija. Laqaħħa fil-palazz tiegħu u ħsieba b'ħafna mħabba. Kien hemm bżonn saħansitra li tuha d-demm li ssir transfusion of blood u dan is-sultan offra li huwa stess jagħti d-demm tiegħu ħalli jsalvaw din it-tarbija. Issa din it-tarbija fieqet u kibret u allura s-sultan iltaqa' mal-mara u mal-prinċep ibnu u qallhom issa lil dan it-tifel x'se nagħmlu bih, x'se nagħmlu b'dan il-ġuvni. Is-sultan qal jien min-naħa tiegħi nixtieq li nibda nqisu bħala ibni. Il-prinċep ibnu qal jien nixtieq nibqa' nqisu bħala hija. Ir-reġina qalet jien ara nedukah fl-imħabba u nimlih b'ħafna ħsibijiet regali, ħsibijiet ta' sultan. U hekk kien. And he lived happily ever after. Din hija leġġenda li naħseb mhijiex il-bot mill-ħajja tagħna eżis semmija u ġveru. Nafu minnu s-sultan u Alla missierna. Nafu minnu l-prinċep u Ġesu tagħna. Nafu min ir-reġina hija Omna Marija. Nafu min hija dik it-tarbija li ġiet mitluqa f'nofs ta' triq. Hija jien u inti. Wara kollox, Eżekiel kapitlu 16 jirrakkonta l-istess leġġenda. Morru waqrawha, Eżekiel kapitlu 16. Interessanti ħafna għaliex Alla lil min jagħtihom dawn l-anġli, il-min jagħtihom lill-bniedem li jitradih, lill-bniedem li kien kapriċċjuż, lill-bniedem li ħarab minn dmiru, Elija għamel dan. Eżis semmija, jien ħaġa waħda ngħidilkom, dak li jbeżżaw lil Alla mhumiex id-dnubiet tagħna. Dak li jbeżżaw lil Alla huwa meta aħna ma nafdawx fl-imħabba tiegħu. Dak li jbeżżaw lil Alla. Alla jibża meta aħna ma nafdawx fl-imħabba tiegħu. L-Iskrittura tgħidilna kelma waħda ħalli tfisser x'inhi din l-imħabba ta' Alla. Tgħidilna Alla huwa papà. U Ożea fl-Iskrittura jgħid Alla huwa mamà. Alla huwa papà, imħabba paterna. Alla huwa mamà, imħabba materna. Dan huwa Alla. Ekku eżis semmija se nispiċċaw billi ngħidilkom xhieda ta' wieħed raġel tgħid hekk.
Kelli 3 snin fl-1939 meta missieri telaq għall-gwerra. Għalhekk ftit li xejn kont nafu. Ġie maqbud priġunieru miż-żmum u għalhekk missieri ma ġiex lura ħlief fl-1945 meta jiena kelli 8 snin. Matul dak il-perjodu ta' snin, ir-ritratt tal-papa tagħna dejjem baqa' hemmhekk fil-kamra tal-ikel. Kien ifakkarna l-ħin kollu li aħna kellna papa. Il-mama kienet tkellimna bosta drabi fuqu, ġranet, xhur, snin, hekk bil-mod il-mod jien bdejt insir nafu. Sirna nafu li huwa kien iħobbna ħafna, li huwa ta' spiss kien jaħseb fuqna. Xi minn daqqiet kienet taslinna ittra minn tiegħu miktuba bil-lapes handwriting sabiħa ħafna. Fija kien jurina ħsibijiet tiegħu. Konna naqrawha aħna u nħarsu lejn ir-ritratt tal-papa. L-imħabba li kellna lejh ma nafx jien, kellha ċertu warja ta' misteru għax konna għadna ma nafuhx tajjeb. Konna nisimgħu fuqu, però konna għadna qatt ma rajnieh. Imma id-dmuħ u l-ferħ tal-mama tagħna kienu mumenti jibsin, kienu mumenti li narawhom kull meta tkun waslet xi jittra. Iva, waqt li hija tkun qed tiftaħ l-ittra tiegħu, kont tara dmuħ u ferħ. U dawn kienu mimlijin tifsira għalija. Meta ġie lura fl-1945 morna niltaqgħu miegħu fl-istazzjon tat trejn. Għadni niftakar sewwa ix-xokk ta' dik il-laqa meta qalbi għajtet ara hu. Kienu jarawh fir-ritratt hux veru. 8 snin wara ma nbidilx. Kien għadu kif kienu jarawh fir-ritratt u dritt tarfuh. Isimgħu kif jispiċċa min kiteb din ix-xhieda. Għalija Alla u hekk. Missieri il-bot li jiena qed insir nafu bil-mod il-mod permezz tal-ħajja fil-familja, permezz tal-imħabba, permezz tal-kelma tiegħu, permezz tal-kelma ta' dawk li jkellmuni fuqu. U jiena naf li hu wieħed li fit-tmiem ta' triq tiegħi jien sa niltaqa' miegħu u dakinhar se narfu għaliex il-wiċċ tiegħu, l-imħabba tiegħu diġà qegħdin fil-qalb tiegħi. Xhieda verament sabiħa u ġveru, jiena grata ħafna għal min kitibha din l-esperjenza. Inkun grata ħafna iktar, però jekk intom iżommuha f'qalbkom. Jum wieħed eżis semmija, aħna se narawh. Jalla jkollna x-xorti li nkunu nistgħu ngħidu dak hu wara għax ir-ritratt tiegħu, l-imħabba tiegħu diġà qiegħda ġewwa qalbna. Nirringrazzja lilek talli segwejt dan il-programm. Insellimlek. Il-paċi miegħek. Father, I place into your hands the things that I can do. Father, I place into your hands the times that I've been through. Father, I place into your hands the way that I should go, for I know I always can trust you. Father, I place into your hands my friends and family. Father, I place into your hands the things that trouble me. Father, I place in